Wasal biex jerfa' mix-xogħol iżda għadu mimli entużjażmu. Victor Camilleri ilu 34 sena jgħallem fl-Iskola Sekondarja tal-Imrieħel fih dan il-kulleġġ Santa Teresa. 30 sena ilu martu weldet l-ewwel tifla tagħhom u hu wellet inizjattiva li llum għadha parti mill-kalendarju ta' din l-iskola, ġirja mal-inħawi tal-iskola biex jinġabru flus għal min verament jeħtieġ. Meta kont darba fuq il-linja tal-maratona, meta jien kont għamil maratona stess ta' Malta, 42 km, dak iż-żmien ukoll kienet twiet l-ewwel tifla tiegħi. Qed mela jiena jekk kollox imur sew nispiċċa l-maratona jien. U anke għax kienet l-ewwel waħda tiegħi dik. U kolli l-ewwel tifla, Karin, mbagħad semmejniha, jiena f'din l-iskola ħanorganizza xi ħaġa iżgħar għat-tfal tal-iskola. Biex inrawhem fihom it-tfal dik xi ħaġa sabiħa li huma permezz ta' xogħolhom kif din taraw jgħinu l-ħadd ieħor. Tul iż-żmien inġabru iżjed minn €250,000 din is-sena hija okkażjoni speċjali għaliex hija t-30 edizzjoni u l-aħħar waħda ta' Victor magħruf mal-istudenti bħala is-ser tal-Fun Run. Ma naqas l-entużjażmu fost l-istudenti li qed jgħinu fit-tħejjija ta' din il-ġirja ġeneruża. Eċitata hija 30 edizzjoni, allura hija unur kbir li da Form 5 hija xi ħaġa simbolizzata għal Form 5. Qed nippreparaw għalija il-Fun Run u li kulħadd jipparteċipa u li jkun kollox sew u anke mhux li jieħdu pjaċir biss imma nagħtu l-flus il-karità. Il-ġirja ta' din is-sena se ssir il-ġimgħa 6 ta' Marzu u fost l-oħrajn hemm ALS Malta li se tibbenefika. Fuq kollox Victor qalilna li għalkemm se jirtira xorta sib qajjati semu biex il-Fun Run li wellet ma tmut qatt. Fuq fommu spikka is-sens ta' nostalġija. U għadet intaqa' ma' tfajliet għax qabel tfajliet kellna hawnhekk studenti li jgħidulna niftakru dak iż-żmien meta konna hawn, issa għandna tfal tagħna qegħdin hawn u għadkom sejrin bil-maratona tal-Fun Run. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.